il-kulħadd. Jiena Patri Paul Formosa, Agostinjan, ġejt mistieden biex nagħmel din l-Ewkaristija. Jiena qiegħed fil-Kunvent tar-Rabat, kelli esperjenza sabiħa ħafna fil-Brażil, għamilt 20 sena hemmhekk naħdem f'xogħol pastorali f'parroċċa u llum ġejt lura u qiegħed nagħmel xogħol pastorali wkoll ir-Rabat u fil-Baħrija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' San Basilju il-Kbir u San Girgor Nazianzenu li kienu isqfijiet u dutturi tal-Knisja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri għad-disa. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu u Alla inti żejjint u Alla inti dawwalt il-Knisja tiegħek bl-eżempju u t-tagħlim ta' San Girgori il-Kbir u ta' San Girgor Nazianzenu. Għamel li bl-umiltà kollha nitalmu il-verità tiegħek u nrawmuha fl-emejjel tal-imħabba u tal-fedeltà. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, min hu l-giddieb jekk mhux min jiġħad li Ġesu hu l-Messija? Dan hu l-Antikrist li jiġħad lill-Missier u lill-Iben. Kull min jiġħad lill-Iben anqas lill-Missier m'għandu. Min jistqar lill-Iben għandu lill-Missier ukoll. Intom iżda jalla jammar fikom dak li smajtu sa mill-bidu. Għax jekk jammar fikom dak li smajtu sa mill-bidu, intom ukoll tagħmlu fl-Iben u fil-Missier. Dini l-weda li hu nnifsu għamlilna, il-weda tal-ħajja ta' dejjem. Ktibtilkom dan dwar dawk li jridu jqarqu bikom. Madanakollu fikom qiegħda tagħmmar id-dilka li rċevejtu minn għandu. U għalhekk intom m'għandkomx bżonn min joqgħod jgħallimkom. Għax id-dilka tiegħu tallimkom hi dwar kollox u t-tagħlim tagħha hu veru u mhuwiex xi gidba. U la darba hu hekk mela jibqgħu dejjem fih kif għalmitkom hi. U issa uliedi ibqgħu fih ħalli nkunu qalbna qawwija meta huwa jidher u ma nġarbux il-mistħija li nitwarbu minnu meta jiġi. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil-mulej għamja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjiba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha,
infexxu filena, ifirħu u għannu, flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Alla fl-imoddi kellem lil missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien u kellimna permezz ta' Ibnu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet din. Meta il-lut ta' Ġerusalem batu għandu xi qassisin u leviti biex jistaqsuh int min int? U stqar bla ma ċaħad, jien minix il-Messija. Huma reġgħu staqsewh, mela int min int? Inti Elija? Minix għalilhom? Int profeta? Le, weġibhom. Imbagħad qalulu, mela inti min inti? Biex nagħtu tweġiba lil dawk li batuna. Min tajt li int? U wieġeb u qal bħal profeta Iżajija, jiena leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, wittu it-triq tal-mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej u ma staqsewh, mela kif qiegħed tagħmmed la m'intix il-Messija, la Elija u lanqas wieħed mill-profeti. Weġibhom Ġwanni, jiena nagħmmed bl-ilma, imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx u li ġej warajja. Jiena anqas ma jistħoqli inħoll il-qfil tal-qor tiegħu. Dan ġara f'Betanja, in-naħa l-oħra tal-Ġordan, fejn Ġwanni kien qiegħed jgħammed. Din hija l-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. Tal-Evanġelu nittaqsu minna bietna. Għadna kif rajna din is-silta tal-Evanġelju hija silta sabiħa ħafna għaliex fl-Evanġelju aħna naraw eżattament ix-xhieda li Ġwanni l-Ammied, Ġwanni l-Battista tal-Messija ta' Sidna Ġesu Kristu. U meta insemmu il-kelma xhieda, ix-xhieda li ta' Ġwanni il-Battista, aħna mal-ewwel niftakru fix-xhieda li aħna għandna nagħtu wkoll. Għaliex nitkellmu ċar li llum hija sfida qawwija, hija sfida kbira li nagħtu xhieda għal dak li nemmnu. Ix-xhieda tal-Evanġelju, il-mod kif aħna ngħixu, il-mod kif aħna naħsbu, il-mod kif nagħmlu l-affarijiet, il-mod kif naraw il-kelma t'Alla, il-mod kif naraw kif taħdem din il-kelma t'Alla. U x-xhieda li naraw titkun li ngħixu titkun xhieda li toġob lill-Alla. Permezz tal-Magħmudija kollha kemm aħna imsejħin biex nagħtu din ix-xhieda permezz tal-Magħmudija li irċevejna. Xhieda sinċiera li jiena ma nibżax nixed
jiena ma nibżax nagħti xhieda għal dak li huwa sewwa, għal dak li huwa ġust, għal dak li huwa tajjeb. Li ma nibżax nistqar li Ġesu Kristu huwa il-Messija, li huwa is-Salvatur. In-Nisrani fid-dinja tal-lum, dinja li mhix faċli li tgħix fiha għax hemm ħafna affarijiet li jfixkluna, imma x-xhieda tgħinna sabiex nistqarru aħna minn aħna. Min huwa n-Nisrani, min huwa dak li jgħix il-kelma ta' Alla. Il-kelma li tnissel, il-kelma li tagħti l-qawwa, il-kelma li ddawwal. U allura f'dan il-kuntest tal-Evanġelju, il-Vanġelju stess, il-kelma ta' Alla tina il-kuraġġ, tina il-qawwa sabiex inkunu dawk in-nies li niġdu verament, li nkunu nies li ma nitkaxkrux mill-kurrent għaliex ngħiduha kif hija. Hija faċli ħafna li aħna nitkaxkru mad-dinja, nitkaxkru ma' dak li joġobna, nitkaxkru għal dak li le, però mbagħad ma nsibu xejn minn dak li aħna nemmnu fih. Għalhekk nitolbu lil Mulej f'dina l-Ewkaristija sabiex itina il-qawwa li nkunu xhieda tas-sew. Għandna l-qaddisin li qegħdin niċċelebraw illum li minkejja li ma kinux martri, però bil-kidba u bit-talim tagħhom huma taw xhieda qawwija tal-Evanġelju tal-Mulej, tal-kelma tal-Mulej. Jalla l-Mulej f'din l-Ewkaristija ittina il-qawwa sabiex inkunu verament xhieda sinċeri fid-dinja tal-lum. Ikun infaħħar Sidna Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Ngħaddu issa sabiex nagħmlu it-talb tal-fidili li aħna ngħidu it-talb għall-Knisja Universali sabiex nitolbu l-ewwel nett għall-Knisja l-isfijiet għas-saċerdoti għar-reliġjużi kollha, nitolbu għall-Papa Franċisku, speċjalment tas-saħħa tiegħu, nitolbu wkoll għar-ruħ tal-ex Papa li għadu kif ħallina Benedittu 16 emeritu sabiex il-Mulej tieħ il-mistrieħ ta' dejjem. Niftakru wkoll fil-morda kollha tagħna, fuq dawk kollha li qegħdin ibatu, dawk kollha li għaddejjin minn xi momenti diffiċli fil-ħajja tagħhom. Nitolbu għal dawk in-nies li qatgħu jishom mill-ħajja li m'għandhomx tama. Nitolbu għal dawn in-nies li qegħdin ibatu. Il-Mulej kollu ħnina minnhom. U dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tiffiru l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Ikun joġbok u Alla is-sagrifiċċju li aħna minn qalbna noffrulek fit-tifkira tal-qadisin li qegħdin aħna niċċelebraw biex fuq it-twissijiet tagħhom ninaqdu bit-tifħir tiegħek u noffrulek lilna infusna kollha kemm aħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nirfawhom lejn il-mulej. Niżuħħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mis-Sir Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inrodulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marija Verġini. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qadisin kollha tiegħu, aħna wkoll inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejnata biex min rajħ ibati, ħajl ħobs, rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jeqpa' għal dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Charles, ma' Joseph li jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Niftakru wkoll fil-mejtin kollha tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom aħna wkoll dalgħodu infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien it-talba li għallimna Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk dan fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la tħallinix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u fil-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna u l-paċi fil-familji tagħna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull deni u minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Mulej Ġesu Kristu bil-ħaj kif minnek fissir bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Ti tajt il-ħaj li dinja b'dan il-ġisem għal-ma l-istijar għal-istim il-ħatitna zamana fil-li l-kalmatija għadamina għatnin fil-li. Danu l-ħaruf talla danu li neħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jenaħna li ġejna mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem quddiem ta' Kristu. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Nitolbuk Mulej biex kif tqawwejna bi Kristu il-ħobbs tal-ħajja tagħna, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mallem tagħna ħalli fil-festa tal-qaddisin li qegħdin niċċelebraw nitalmu il-verità tiegħek u nurwa fl-emil tajjeb tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil Mulej. Inroddu ħaj lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħles ejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru, lill-Ibenu, lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri l-intjomna, għalik isma' it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment daw kollha li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum nitolbu bil-misteri tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek imbirki inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri l-inti jomna li kisma talbtana, Ġesu twilet għalina, rrid ikun ibn tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern. U l-erbieħ kollha l-ġenna, speċjalment dawk kollha li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fit-tieni misteru nikkonsidraw meta sidna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri l-inti jomna li kisma talbtana, Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-erbieħ kollha l-ġenna, speċjalment dawk kollha li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw it-tielet misterju meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem.
Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun il-ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħull erbieħ kollha l-ġenna, speċjalment daw kollha li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misterju meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil binhom Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw fl-aħħar misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusep tilfu lil binhom Ġesu fit-Tempju u wara 3 ijiem isibuh fit-Tempju jiddisputa mad-ditturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlissna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina lill-Madonna, slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-ħniena, ħajja ħlewa ta' tagħna, slima lik lilek ngħidu, għaliex aħna nturufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nikbu u nolfqu fidana u ta' dmuħ, ejja mill-advukata tagħna dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlissna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erbieħ tal-Purgatorju. Missierna li inti fis-mewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aghfrilna dnubietna bħalma naghfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom jistrieħu fis-sliem. Amen. Amen. Il-litanija lill-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis talla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Alla. Itlopalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopalina. Om ta' Kristu. Itlopalina. Om tal-Knisja. Itlopalina. Om tal-ħniena. Itlopalina. Om tal-grazzja talla. Itlopalina. Om muxebba. Itlopalina. Om it-tama. Itlopalina. Om li żjed safja. Itlopalina. Om li żjed nadifa. Itlopalina. Om bla teba. Itlopalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlopalina. Om tal-aċeb. Itlopalina. Om tal-parir tajjeb. Itlopalina. Om ta' min ħalaqna. Itlopalina. Om ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollok għaqal. Itlopalina. Xebba jistħoqlok kull qima. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħniena. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopalina. Mera tal-qdusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tieba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' David. Itlopalina. Torri ta' Lavorju. Itlopalina. Dar tad-deb. Itlopalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlopalina. Bib tas-sema. Itlopalina. Kewba ta' filgħodu. Itlopalina. Saħħa tal-morda. Itlopalina. Kien tal-mitimbin. Itlopalina. Faraġ tal-immigranti. Itlopalina. Faraġ tal-imniktin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-apostli. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġni. Itlopalina. Sultana tal-qadisin kollha. Itlopalina. Sultana mnisseminar l-ewwel ħtija. Itlopalina. Sultana mtella fis-sema. Itlopalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħaruftalla li tneħħid nubit tad-dinja. Aghfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina imqazza Alla. Xikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjon tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġini inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ingawdu l-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħares ħarris tal-feddej
u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdielek lill-Ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. O imqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian, itlob għalina. San Rocco, itlob għalina. San Paul Missirna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, itlob għalina. Beatu il-Beata Adeodata Pisani, itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana, itolbu l-Alla għalina. U għalli li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla jeda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, inti li tajx fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb għaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu Kristu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe l-arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.